Kuraġġ. U dan il-messaġġ ta' Juanita Zarb Grek lill-familja Degwara li tilfet kollox f'nar li qeret l-appartament tagħhom f'Ħaltarxin. Dan l-inċident ġab memorji koroħ lil Juanita wara li 6 snin ilu, preċiżament is-Sibt 13 ta' Marzu 2010, nhar ikkawża ħsarat kbar f'residenza fit-Triq il-Merkanti fil-Belt Valletta. Dakinhar missiera kien qed juża hair dryer fir-residenza ta' taħta meta seħħ il-każ li wassal ukoll biex ċeda parti mill-bini. Ġimagħtejn wara missiera Frank Grek ta' 85 sena tilef ħajtu kawża tal-ġrieħi serji li kien sofra. Tlift ħafna affarijiet, imma l-iktar oġġett tal-qalbi li tlift kien id-dedi, x'kien inħaraq mhux ħażin, jiġifieri. Provajna għax niżel it-tifel biex jgħinu biex ħarġu barra, imma peress li ġara billej konna rqedin il-każ kien iktar jibes u diffiċli. Anke Juanita spiċċat l-isptar minħabba d-duħħan li belet, imma aktar minn hekk baqgħet għal snin issofri mix-xokk li ġarbet. Dar kienet on a danger list bil-ħsarat kbar li kien ġarala. Tabbat il-bibin għall-għajnuna u ma tantx sibna. Kelli nagħmel sena sħiħa nara psychologist grazzi għal Caritas għax għajnuni ħafna fiha din il-ħaġa. Għaliex kull darba li kont niġi biex nalqanija biex norqod, nisma' il-ħġieġ ifaqqa u n-nar u l-affarijiet telgħin għax tiskanta minn isfel imma bin-nar kollox beda tiela sa fuq il-bejt. U jiena tlajt fuq il-bejt jiġifieri dakinhar billej biex ngħajjat tal-ajut u kelli naqbes minn fuq leġġ għall-kunvent tal-Patrijiet għax bdejt nibża ninżel lura. Tispjega li minħabba x-xokk li sofriet għamlet sena ma tistax torqod sew. Mill-żmien la nitkellem ma kont nista' ġifieri anka nisma' darba minnhom kont qiegħda fuq ix-xogħol fuq il-post tax-xogħol u kien hemm inċident żgħir, tant bżajt u panikjajt illi kważi ħażin tani. Minkejja dan u wara tant snin, Juanita sabet il-kuraġġ li titkellem dwar l-istorja tagħha biex permezz tal-esperjenza li għaddiet minnha tagħmel kuraġġ lil ħadd ieħor. Bil-mod, it takes time, imma bil-mod ma tinsiex qatt ma tinsa. Imma jasal iż-żmien meta she will be at peace.